fejn miej għandi lil Martin Buħaġar mis-servizzi soċjali fejn issa drajtu. Meta jkollna lil Martin magħna soltu jkollna lil George ukoll, però darba għandna lilek Martin. Martin, l-ewwel qed nirringrazzjak. Nirringrazzjak tal-li qlajnik illum kien hija festa. Għallek tixebon fil-mare? Għax illum l-anniversarju. L-anniversarju wkoll. Kemm għalaqtu? 32 sena. 32 Minn inaugurala. Alla kbirek. Martin, forsi qabel ma naqra fis-suġġett, taħseb li huwa is-sigriet tas-suċċess fir-relazzjoni. Ħanajdlek hemm inti meta tilt ħanajd biex inti titiċċiedi ħafna. Ovvjament mhux dejjem għandek raġun inti. Faħna l-ewġiel dejjem irridu għax aħna l-ewġiel minna li għandna raġun dejjem, però le, tittisma' Tara naħseb hija tendenza tan-nisa wkoll li jkunu jridu raġun. Tin-nisa fimni mara tiqpa' marru daqsxejn ta' tiżjed minnha. Imma ma mnawx inaugurala u fimni 32 sena kien żmien sabiħ u nirringrazzjah tas-sapport dejjem li tatni għax nemmen li kienet kif jgħid il-Malti li jgħid l-Ingliżi kienet il-Malti spina dorsali tiegħi fil-karriera tiegħi u dak kollu li għamilt. Awguri lilek u lis-Sinjura. Martin, aħna ħnibdew billi aħna nirċievu ħafna messaġġi ma' telespettaturi li dawk nibatuhom anke dirett lilkom u grazzi lilek u anke lit-tim kollu illi għandkom magħna bil-paċenzja kollha twieġbu kull messaġġ illi tirċievu. U tajb li anke ma nilħlux iktar ħin u nibdew anke dawn il-messaġġi biex kemm jista' jkun nilħqu anke nwiġbuhom kollha. L-ewwel messaġġ jgħidilna għandna mistoqsija ġenerali. Meta jista' jkollu il-vouchers Mela, min jista' jkollu il-vouchers biex jieħu id-dawl u l-ilma bl-irħis? Ok, mela, dik aħna nsejħulu l-energy benefit. Inti il-persuna ma tixtaq biss l-10,870 euro bħala tul. Tajjeb. Ovvjament hemm l-applikazzjoni, però mhux voucher li ġurnatejn qatalek direttament mill-kont. Li tajjeb ngħidu lit-telespettaturi jinformaw illi barra li hemm dan li huwa means tested, ħanuża l-kelmek, hemm ukoll energy benefit, li nsejħulu aħna humanitarian, jiġifieri kollok persuna li minħabba kundizzjoni medika tagħha taħli ammont ta' konsum ta' dawl. Kollha xi magna partikolari qed tuża d-dar biex tassistija fil-kura tagħha. Ara dan li tisir applikazzjoni apposta tiġi evalwata minn bord u jekk il-bord jgħid iva din għandha bżonn din il-tip ta' assistenza, allora aħna ovvjament noħorġu l-energy benefit fuq bażi umanitarja. Għamur għattini messaġġ, mela jiena pensjonant u għandi 1,194 euro u 94 ċentesmu biex nara jekk kienix taxxabli. ċempilt 153 u qaluli li rrid naqbes 18,000 euro biex jkunu taxxabli. Ekku, jiġifieri bl-ammont ta' pensjoni li għandu, jekk tamlhom times 13, 1100, musta jlaħqu 18,500 u xi ħaġa oħra. Mhux qed niftakar eżatt iċ-ċifra ma' 18,500. Jiġifieri jekk dan bil-pensjoni li għandu mhux qed jeċċedi dak l-ammont, musta jkun taxxabbli. Mela, għandi 828 pensjoni. Għallunna li l-pensjoni tinħadem 2/3 tal-aħjar 3 snin mill-aħħar 13 sena. L-aħjar snin tiegħi kienu l-2011, 12 u 13. Tista' tiċċekkja li jekk jogħġbok? Iva, biex nispjega wkoll qabel ngħaddi għall-risposta tas-senjur, meta bniedem jaħroġ pensjoni naħdmulu fuq l-aħjar 3 snin kif qed jgħid min tulet qabel in-1962, naħdmulu fuq l-aħjar 3 snin wara xulxin kif fil-każ ta' dan 13 sena fl-aħħar 13. Issa inti mhux se tiqpa' dik il-pensjoni jekk sab collective agreement ta' fejn kont taħdem u inti qatt ma ħadeb bir-rata li ħriġt, għax hekk inti kont taħdem f'post illi kellek 100 euro paga u llum ġiet 150 ħadu intu it-2/3 tal-150. Fil-każ tas-sinu iva kellu raġun, ġie revised il-każ u ħajrċievi l-arretrati jekk alla jrid ukoll mal-pensjoni li jmiss u mhux se jiġi ntaxxat fuq l-arretrati għaliex it's not fair jirċievi ammont ta' arretrati u mbagħad nintaxxaw fuqhom għax kieku ħadhom fi żmien u kiex ħajġi ntaxxat. Ekku. Mela, kemm il-darba smajtkom titkellmu fuq il-mezzi tax-xandir fuq il-pensjonijiet m'hemmx taxxa. Jiena rtirajt mix-xogħol fl-2017 u dejjem ħallast it-taxxa fuq il-pensjoni, kemm fuq tas-sigurtà soċjali kif ukoll fuq dik tat-teżor. Tista' tispjegali għaliex jekk jogħġbok? Ekku, is-sinjur qed jgħidu stess illi għandu żewġ pensjonijiet, waħda mid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali u l-oħra tat-Teżor. Illi meta toddhom flimkien qed jaqbas it-threshold li semmejna fil-bidu illi
minħabba fihom allura ħeġin taxxat. Mhux bħal l-ewwel wieħed li għandu pensjoni waħda minn għandna biss, dan għandu pensjoni minn għandna plus tat-teżor. Se meta tgħoddhom flimkien qed jaqbes it-threshold illi allura ħejġi suġġett għat-taxxa. Mela, jiena suppost ħadd il-massimu tal-pensjoni u kull żieda tal-gvern dejjem ħadthom. Issa sirt naf waħda armla li għandha pensjoni aktar minni. Jiena kelli nieħu l-massimu kif hemm pensjoni akbar minn tiegħi. Naħseb dan huwa l-gżiet żball li jsir minn kull min iċempilna fuq dawn il-programmi. Illi nagħmlu paragun. Konni nagħmlu paragun. Iva, ma tistax tagħmel paragun. Għaliex anke jekk jiena u inti, Brian, konna naħdmu fl-istess post. Kellna l-istess kariga u jiena kbar minnek għal spiċċajt qablek. Mela minħabba illi fit-2010 date, sa' 2010 date konna nagħtu 2/3 taż-żieda li qed il-gvern fil-pensjoni. Wara 2010 date nagħtu iż-żieda sħiħa, però biċċa tkun fir-rata u biċċa konna nsejħulha fis-CLBO. Mela jien jekk spiċċajt qablek għandi akkumulat 10 snin għall-argument jekk spiċċajt 10 snin qablek. Żieda tas-CLBO matul dawk l-10 snin. Inti li spiċċajt dis-sena mhux se jkollok bħala rata ta' pensjoni tkun l-istess. Imma jien akkumulajt dawk is-CLBOs inti tkun ħadthom fil-paga. Okay? Imma dik id-differenza li għandha s-sinjura probabbilment illi spiċċat minn għandu pensjoni żjed minna spiċċa qabilha u akkumulaw dawn l-ammonti. Dinja naħseb huwa għandna nieħdu anke talima minna wkoll li għandna ma nistgħux tikkumparax tiskanta kemm ikun hemm affarijiet żgħar li anke jbidlu d-dinamika wkoll anke tal. U mhux li semmejt biss, ejja ngħidu konna l-istess pagina u inti, l-istess grad. Però xi raġun inti kellek snin ta' bolol inqas minni għax kont taħdem barra l-pajjiż pereżempju. Allura inti biss jkollok ir-razza l-pensjoni għandi hemm ħafna fatturi li min jikkompara jkun qed jagħmel ħażin. Mela jiena u r-raġel pensjonanti tnejn. Jiena spiċċajt fl-2005 u r-raġel 6 xhur qabli. Meta bdejna nieħdu l-pensjoni jien li r-raġel naqsulu 30 lira għax qalu li issa għandhom żewġ pensjonijiet. Meta jmut l-ewwel wieħed minna, min jibqa' ħaj joħodhom dawk il-flus. Mela, hemm pensjonijiet illi meta il-koppja ħajbdu jieħdu pensjoni tnejn, iva toqsilhom ir-rata. Fil-każ ta' sinu taqsitlu bi 30 euro, mhux 30 lira. 30 euro. Li jispiċċaw. Mela, issa jekk jiġi nieqes minnhom xi ħadd, aħna dejjem ħanatu jekk għandek mejja ngħidu għandek armel u għandek raġel illi kellu pensjoni ta' 200 euro. Il-mara kellha pensjoni ta' 150. Ir-raġel ġie mejjed, ir-raġel ġie nieqes. Mela aħna mhux se nagħtu lill-mara għax kellha pensjoni ħaħlu bl-150, imma ħantuha l-ogħla pensjoni kien qed jirċievi il-partner tagħha. Jiġifieri aħna dejjem lill-applikant ħantuh l-ogħla pensjoni illi kien hemm f'dik id-dar. Tawħat minnhom li qed jirċievi. Jiġifieri iva ħadd jieħu l-pensjoni sħiħa jew teqbab tagħha jew jieħu tagħha. Issa fil-każ li jiġi nieqes xaħat minnhom. Għax infatti dik il-mistoqsija kienet hemmhekk x'jiġri. Mela tieqaf mela jiena u l-mara. Naħdmu tnejn, jien għandi 200 euro pensjoni u l-mara għandha 100. Mela jekk ġejt nieqes jien tieqaf il-100 tagħha u tieħu l-200 tiegħi. Jekk 100 tiegħi ħadd tieqaf il-100 tagħha u nibqa' bil-200. Imma id-dipartiment dejjem ħajati lil dak li baqa' ħaj l-ogħla pensjoni ta' waħed minnhom. Ta' waħed minnhom. Okay? Mela nixtieq nistaqsi lis-Sur Buħaġar, jiena kont naħdem part-time self-employed. Ta' 63 sena ħadd il-pensjoni u bqajt naħdem sa 65 sena u bqajt inħallas il-bolla. Il-pensjoni suppost li tiżdiedli jew le għax hawn min jgħidli li iwa u hemm min jgħidli li ma jafx u nixtieq li jkolli risposta eżatta. Mela jekk meta nħadmitlu l-pensjoni nkun ħabeġ bl-ogħla average, jiġifieri dan ikun ħallas il-bolol kollha li hu kien dovut iħallas, mela mbagħad ħanaħdmu l-pensjoni skont id-dħul li kien qed iddikjara. Issa jekk il-fatt li kien self-employed, id-dħul li kien qed iddikjara kien wieħed baxx, mela ovvjament it-2/3 kien ta' dak l-ammont li kien qed iddikjara. Ġifieri s-senjur li f'dal każ huwa ħareġ full contribution average ngħidu li ġifier ħareġ bil-bolol kollha, ħdimni u mbagħad morna għax kien qed iddikjara. Hemmhekk ma kienx kellux dikjarazzjonijiet għoljin. Allura ovvjament il-pensjoni qed jieħu hija relatata ma' dak l-ammont li kien qed idaħħal. Jiġifieri hawnhekk li ġbed daqsxejn l-attenzjoni għal min jaħdem ar-rasu. Illi jara x'qed jiddikjara sabiex għada pitada meta il-pensjoni tasal għal kulħadd. Għada pitada jkollu pensjoni deċenti. U ma ngħidux isma' hemmhekk nagħmel daqshekk mhux se jaqbad nitaxxa l-gvern
Għax imbagħad tħallas għaliha meta tiġi tirtira. Mela jiena kont nieħu ħsieb il-mamma tiegħi u mietet. Meta mort ngħidilhom biex iwaffqu li kollox is-servizzi soċjali ħadt l-opportunità biex insaqsihom dwar il-bolol tiegħi għaliex jiena kont applikajt peress li jiena kont nieħu ħsiebha. Jiena qaluli li ma ħallast il-bolla u skont is-Sur Cremona fuq il-programm Niskata suppost li min jieħu ħsieb il-ġenituri jitħallas tagħha. U naf li jekk kienu qaluli min kif kien qal waqt il-programm. Grazzi ħafna. Mela, ħanibdu għaw biċċa din. Mela, fi-2023, minn din is-sena, irranġajna il-mod kif jiġu ikkreditati vodri il-Dipartiment jibqa' jħallastek ħanuża l-kelma il-bolla meta qed iddur b'xi ħadd. Mela qabel konna trid toħroġ beverage ta' 20 sena fuq il-karriera tiegħek tax-xogħol qabel waqaft biex tieħu is-CRA jew l-ICRA, issa niżilni għal 15, ġifieri ċ-chances li bniedem kompli jitħallas il-bolla huma iżjed. Jekk bniedem qatt ma kwalifikax minn dat-test, xorta ħantuh 4 snin. Jiġri bniedem qatt ma ħadem għandek ġuvni ta' 18 sena bda jdur bommu. Mela dan għall-argument qatt ma ħallas bolla ma dan għandu 4 snin, garantiti mid-dipartiment li ħallasomlu. Fil-każ tas-sinjura jew sinjorina hemm bżonn, anzi aħna morna l-dila ħanbatula tentative assessment biex ngħidu ismara, inti mhux se tissodisfa ammont ta' bolol għax m'għandix bolol biżjed biex aħna nkomplu ntuk il-credits, m'għaddiċ minn dak it-test tal-15 sena. Mela aħna ħanbatula tentative assessment. Fejn nisma' jekk inti taħdem X amount of years, ikollok ċans bl-4 snin oħra li ħantuk, li jkollok pensjoni. Ġifieri ħadd tirċievi jittra minn għandna fejn ħankun qed nispjegawla xi trid tagħmel ma tagħmilx, jekk jogħġobha titwal fid-dinja tax-xogħol, aħna ħanżdu l-4 snin oħra bolla. Okay? Mela, għandi l-mara tiegħi tieħu 220 euro fix-xahar u ħadet biss 12 euro żieda fix-xahar waqt li kulħadd ħa 50 euro kif suppost. Tista' jekk jogħġbok tiċċekkja li għala? Mela, 99% il-persuna kienet tgħix barra l-pajjiż. Għaliex biex ma tuħux iż-żieda nibdew minn hawnhekk. Kull żieda tal-budget nettinata sħiħa lill-pensjonanti kollha. Ma nagħtuhiex sħiħa biss meta ikunu dak li aħna nsejħulhom RAs, Reciprocal Agreement. Jiġifieri, il-persuna tkun ħadmet barra l-pajjiż fl-Ewropa jew inkella ma dawk li għandha bilateral agreements bħal huma l-Ingilterra issa, il-Kanada u l-Awstralja. Mela, persuna li tkun ħadmet 5 snin u Malta, jekk tiġi biex tapplika l-pensjoni ma ntuwix, għax towel ma trid tissodisfa 10 snin bolla mħallsa minn xogħol. Umbagħad kif spjegajt ftit qabel li tkollok 15 sena oħra bej bolla mħallsa u ikkreditata. Fil-każ tas-sinjura m'għandix da. Imma qed tieħu pensjoni għaliex? Għax għoddejnila il-bolla li ħalset f'pajjiżi barra minn Malta li magħhom għandna ftehim. Però mbagħad ma tistax inti mela persuna ejja ngħidu inti, Brian, mela b'14 sena bolla ma tajnikx. U di għal b'5 snin tajnija. Imma tajnija bis-saħħa ta' reciprocal agreement, imma mbagħad ma tistax intik iż-żieda li jkun tal-gvern, intu lek prorata skont dawk l-ammont ta' snin li tkun ħallas bolla u Malta. Jiġifieri anke kun hemm persuna li għamlet anke żmien tgħix barra minn xtutna, dawk isom ma jintilfux, le? Le, ħanġibu eżempju. Għandek persuna li ħadmet 10 snin Malta, 10 snin il-Ġermanja, 10 snin l-Italja, 10 snin l-Ingilterra. Mela meta tasal għall-età tal-irtirar ta' dawk il-pajjiżi għax mhux kull pajjiż għandu l-istess età tal-irtirar, hemmhekk tista' tagħmel talba sabiex ikollha pensjoni minn kull pajjiż. U kull pajjiż ħajtiha porzjon ta' kull fejn ħadmet. Marti, min irid iktar informazzjoni għax dan tiskanta b'daw il-messaġġi kemm inkunu qegħdin nolqtu anke servizzi differenti. Però jiena naf għandkom il-website li updated ħafna wkoll bl-email hemm diversi mezzi kif tagħmlu kuntatt magħkom u vera nies effiċjenti għax verament tinqeda kważi mill-ewwel, min irid iktar informazzjoni fuq dawn is-servizzi x'għandu jagħmel. Mela l-ewwel ħaġa l-appell tiegħi huwa ma noqogħdux li għadu stieħbih fil-gażin jew ħabba tiegħi tal-grocer. Għaliex anke aħna nisbaljaw aħseb wara minn qatt ma jkun ħadem u jkun qegħdek l-esperjenza tiegħu li tkun differenti minn dik tiegħek. Kif għattajjeb inti għandna l-website tagħna fejn fija għandek l-informazzjoni mhux biss kif tkun eligibbli, imma kif tista' tapplika, għandek is-sitwazzjonijiet kollha qegħdin hemmhekk.
Jekk inti ma tkunx sodisfatt, tista' ċempel 153 jew kella tagħmel anka talba ġo wieħed mill-ħabs ta' service.gov u jekk forsi anka l-uffiċjali temmek mhux jkunu kapaċi jirrispondu dik id-domanda huma jibgħatu email lilna u aħna ovvjament nirrispondu dik l-email sabiex jikkuntattjaw il-persuna u jgħaddu l-informazzjoni. Martin, hawnhekk anke ħannieħu anke spunt mill-lettajt inti wkoll li aħna wkoll jistgħu jibgħatuna dawn l-istess mistoqsijiet lilna wkoll aħna min-naħa tagħna nibgħatuhom mill-ewwel anke lid-dipartiment tagħkom jiena naf ukoll li anke hemm nies li huma qegħdin hemmhekk ukoll anke jaħdmu anke fuq dawn ir-request biex li nibagħtu aħna stess, però importanti ħafna li meta tibgħatulna xi mistoqsija. Jiena meta nkun għaddejja u qed insaqsi l-mistoqsijiet la nkun qed insemmi ismijiet kuljum, mobile numbers, ID card numbers, ma nkun qed insemmi xejn minnhom, però ovvjament dawn id-dettalji aħna ħajkonna bżonnhom. U iktar kemm ittuna dettalji iktar aħjar għax mbagħad hemmhekk anke Martin u t-tim tiegħu jkun jistgħu anke jipproċessaw u jifhmu naqra iktar il-każ ukoll. Ġifieri importanti meta tibagħtu messaġġ dejjem tinkludu l-isem kuljum, il-mobile number u anke il-numru tal-identità biex imbagħad aħna kif ngħadduhom lid-dipartiment anke ta' Martin ikun jistgħu jipproċessawhom u kun hemm drabi wkoll anke fejn għamiltu anke kuntatt magħhom biex tieħdu aktar informazzjoni. Martin, jien nirringrazzjak ħafna li kont magħna minn qalbina u nerġa' nawguralek ukoll happy anniversary lilek u lill-mara għandkom xi ħaġa ppjanata llum jew kellha. Il-problema ma niklux imkien fil-għaxija. Jekk alla jrid. Tajjeb ħafna. Martin, grazzi ħafna li kont magħna appuntament anke fil-ġimgħat li ġejjin, aħna minn hawnhekk ħammurru għal ftit riklami b'għu magħna.